Nilala beferhin kantaw, Anya taratil hay, nanu lilmulay. Hanesh udimu beferhutam af'al bnam. Hananu anja ġdida lil-sit is-sema u l-art. Lil-Alla bil-ferħ inkantaw. Anja tarat il-ħaj Nannu lil-mulej. Bisem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Inġbana unek dal-għodu f'dan is-santwarju ħażejs tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw fl-imkien l-Ewkaristija mqazza. Illum hija ġurnata ferjali u se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għall-erbieħ ta' Ġordi Muscat u l-familji Muscat u Merċieqa. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fejk mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu isibuha. Għamel li kull min jisqal ju nisrani, ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu siedna li ju Alla u miegħek jgħix u jisaltan, flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għari mill-ktieb tal-profeta Mikea. Ħażin għalihom dawk li jfasslu l-ħsara, dawk li jsawru id-deni fuq soddithom u jagħmluh mas-serħ filgħodu għax idejhom għandhom is-seta. Jekk jitlebilbu għal eliki jisirkuhom, jekk għad-djar jaħtfuhom, jagħmlu l-vjolenza fuq raġel u daru, fuq is-sejt u ġidu. Għalhekk dan jgħid il-mulej, ara kontra din ir-razza ta' nies qed infassal ħsibiet ta' ħsara li ma teħilsux onkom minna u ma tibqgħux timxu raskom merfuqa għax ikun żmien ħażin. Dakinhar tiġu fil-sin in-nies jgħannulkom għanja tal-biki u jgħidulkom aħna misrukin serqa għall-aħħar. Sem il-poplu tiegħu qiegħed jitkies bil-ħbula. M'hemm ħadd biex iroddulu lura. Ir-raba tagħna sar sem minn serakna. Għalhekk għalikom ma jkunx hemm min jixħed il-ħabel tal-kies bix-xorti fil-ġema tal-mulej. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali. Mulej la tinsihomx il-imsejknin. Mulej la tinsihomx il-imsejknin. Għaliex mulej intek imbiet, għaliex tinħeba waqt il-bżonn, fi gburitu il-ħażin li l-fkir jaħkar, jaqbdu fin-nases li nasablu. Mulej la tinsihomx il-imsejknin. Il-ħażin jiftaħar bix-xewqat ta' qalbu, fir-reba tiegħu jisħet u jżeblaħ il-mulej. Fi gburitu iqasbar lil-mulej u f'xemm ma jfittxu u Alla ma jidħolx fi ħsibijietu mulej la tinsihomx il-imsejknin. Saħta kerk u dnewwa fuq fommu, għawċ u ħsara fuq il-sienu, wara l-ħitan tas-sejjaħ jissajja, fil-moħħ joqtol nies blaħtija, għajneħ ifittxu l-imsejken. Mulej la tinsihomx il-imsejknin. Intara ta' bil-ħak lawċ u l-ħsara u taħseb biex fidejk teħodhom. Fidejk jintelak l-imsejken tal-il-tim int sirt lajnuna. Mulej la tinsihomx il-imsejknin.
Alleluia. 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 Alla kien li ħabbeb il-ħolkien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdanna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Alleluia. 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 Il-mulej ma'kum. Għari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-Fariżej ħarġu u bdew jiftehmu bejniethom kontra Ġesu kif se jeqirduh. Ġesu sar jaf b'dan u telaq minn hemm. Ħafna nies marru warajh u fejjaqhom kollha. U ordnalhom bisħieħ biex ma jorux min kien. Biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajija meta qal: Ara il-qaddej tiegħi li jiena ħtart, il-għażiż tiegħi li bih ruħi taxqet. Jien inqiegħed l-Ispirtu tiegħi fuqu u huwa xandar il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jiksirha ma' ħadd ma jollix leħnu u ħadd ma jisma' leħnu fil-pjazzett. Għażba mġeġla ma jiksiriex u mużbieħ nemnem ma jitfjaħx. Sa ma jwassal il-ġustizzja għal-rebħa u fismu jittamaw il-ġnus. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Li tisma' l-kelma tal-Alla hija barka. Għax il-kelma tal-Alla tikxfilna dak li jkollna f'qalbna. Fil-kelma tal-Alla hemm ir-ritratt tiegħi u tiegħek u tiegħek u tiegħek. Il-kelma tal-Alla. Ir-ritratt. Għal inti tieħu ritratt, iġejb dak li tara, mhux hekk? Il-kelma tal-Alla mhix hekk. Il-kelma tal-Alla ma tiqafx fl-apparenza, imma tikxef dak li għandek wara u dak li għandek f'qalbek, saħansitra ħsibijiet tiegħek. Il-kelma tal-Alla hija kemm aħna xortina tajba li nisimgħu l-kelma tal-Alla kuljum U kuljum il-kelma tal-Alla tikxfilna aspett. Aspett mill-ħajja tagħna. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum, għax interessanti ħafna l-ewwel lezzjoni li smajna mill-profeta Mikeja. Dan Mikeja kien jippriedka madwar is-sena 700 qabel Kristu. Fi żmienu kien hemm Marks kbir. Kien is-Sultan Eżekija, rajna fuq il-bieraħ ukoll, kien se jmut imbagħad il-xoxta. Ejja. U il-bdiewa fi żmienu minħabba l-faqar li kellhom, kien ikollhom ibbijaw li kellhom. U dawk is-sidien kienu japprofittaw mill-laks li kien hemm u naturalment jixtru b'xejn. L-għeliq tal-bdiewa. Il-profeta Mikeja jgħid isma' mhux sewwa tqarraq b'dak li jkun. Mhux sewwa tisraq. Għax wara dak il-bidwi, wara dak il-fqir, hemm Alla. U Alla qed jara kollox. U Alla jħallas ukoll. Mhux sewwa tisraq. Hija ġustizzja. Il-ħajja ma tiqafx sempliċement is-Sinjur u l-bidwi, imma hemm is-Sinjur, il-bidwi u Alla. U dak li tqarraq ikun fuq spallejk, fuq il-kuxjenza tiegħek. Illum dan id-diskors ninsewh aħna, ninsewh. Dondu kultant anke dak l-għajdut il-misruq ma tgawdihx. Il-ġenerazzjoni ġodda ma tantx jiftakruh dan. Il-misruq ma tgawdihx anke jekk tisraq labra,
ma tgawdijiex. Tajjeb, u jgħet joqgħod attent taf qudiem dil-kelma tal-Alla, naħseb tikxfilna ħafna affarijiet. Per eżempju, nitlob prezzijiet esaġerati. Jiena tal-ħanut naqla aktar mill-li suppost. Għandi prodott ma tantxu komuni, allura il-prezz nollih kemm niflaħ. Qed noqgħod attent. Anke dak huwa serq. Nitħallas li mhux suppost jew qiegħed niskarta mix-xogħol u nitħallas il-ħlasijiet illum. Jiena bajjat jew mekkanik u l-prezzijiet nagħmilhom jien. Għad-doġġ. Illum tkellem ħaddiem Alla biss jaf kif tispiċċa. Tajjeb, il-prezzijiet nivvintawhom kultant, m'hemmx ordni, m'hemmx. Ara qies. Kemm iridu noqogħdu attenti. Il-prezzijiet ma nagħmilhomx jien. Kif suppost, inkella jiġi serq. Tajjeb, nieħu għajnuna tal-gvern, per eżempju, minna ma jisħoqli. Bil-mod. Tmur tkellem il-xi ħadd, jien naf tagħmel biċċa xogħol, jekk kien għalejk dan il-prezz. Jekk dieħla l-Ewropa, ħadd tħallas l-Ewropa, imma id-doppju. Bil-mod, dan x'affarijiet hu. Qegħdin inħawdu taħwit iswed f'dan il-kamp tal-għajnuna soċjali ta'. Qegħdin inħawdu taħwit iswed kultant. Tajjeb. Ħanejt kelma fuq il-Vanġiel. Din is-silta qasira ta' San Matteo hija interessanti. Il-Fariżej qegħdin jaraw kif jaqridu lil Ġesu. Ara ftejtu Ġesu jagħmel mirakli, ifejjaq in-nies u jgħidulhom toqgħodux ixxandruni, isktu. Ara. Ordnalhom bi-sħiħ biex ma jorux min kien. Ġesu ma rridx entużjażmu li jintefa' fix-xejn. Ma rridx popolarità. Ġesu ma kellux bżonn ta' popolarità. Ġesu ma rridx superfiċjalità. Kemm ikollna tfal u żgħażagħ, speċjalment fil-festi, u jgħidu favur il-qaddejsa u l-qaddejsa. U l-ħada jispiċċa kollox. Le, mhux dik ir-reliġjożità, mhux dik il-fidej. Il-fidej mhix sempliċement ftit entużjażmu, ftit għajjat, ftit ċabċejb. Mhux dik ta'. Ġesu mhux dak irid. Ġesu irid fidej mixja ta' fidej warajh. Dak li jrid Ġesu. Għalhekk il-dawn in-nies jgħidilhom isma', ordnalhom bi-sħiħ biex ma jorux min kien. U San Matteo imbagħad jikkwota silta mill-profeta Iżajija, silta mill-Anja tal-Anjiet ngħidula, li turi d-batija ta' Ġesu, id-batija ta' Ġesu. Ġesu ma ġiex biex ikun popolari, biex ikun ċaħxpulu. Ġesu ġie biex ibati ħajsalvan. Alla tagħna l-grazzja li nimxu wara l-mulej Ġesu u jfejjaqna u jimlina bit-tama. Nitolbuha għalina u għad-dinja kollha aħna u intennu mulej ħniena. Sabiex is-saċerdoti fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament tal-maħfra jgħinu l-midin bejn iħossu l-ħniena u l-imħabba tal-missier nitolbu mulej ħniena. Sabiex min jamministra l-ġustizzja ikun kapaċi jagħmel dan
b'ħafna mħabba u attenzjoni lejn kulħadd nitolbu. Sabiex il-morda fil-waqt li jittamaw li jaqilgħu il-fejqan jarfu jaqdu d-batijiet tagħhom ma' dawk ta' Kristu nitolbu. Sabiex aħna l-koll niffurmaw il-komunità nisranija li tinġabar f'din il-Knisja ma nfittxux tant li nagħmlu suċċess daqskemm li nkunu merħla xkejkna li tittama biss falla nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija, kemm hija ħaġa sabiħa li ġejna l-Qudies, imma għamilna wkoll li nkunu nies ġusti u nkunu dawl fis-soċjetà tagħna nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalunna biex nitolbu għalihom jew wednuhom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja, nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbu wkoll għal dawk li waslu fit-tmiem ta' ħajjithom, għatihom l-għajnuna li għandhom bżonn, nitolbu għal paċi fid-dinja, mulej ħenna għalina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Tolbuk għal Ġordi Muscat u għal familjari Muscat u Merċieqa biex tinsaħ ħtijithom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu l-għoli, il-wisa u l-font tal-imħabba tiegħek lejna, ħankunu dejjem aktar attenti u ġenerużi l nħutna l-bnedmin kollha. Infaħruk u nberkuk issa u dejjem amen. Mirek dal-ħobs missir ħani min għani biħtaji ixna il-ħobs jaqat il-nedmin Mahibne Kristus sidna Birek u kol missir għaddis dal-karċiri salvana Għajsira li nadem aziz ta' Kristu fedel tagħna. Imbierek int mulejja la tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajt tal-inbiċ għedin nofrulek frott tad-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xogħol tar-ruħ. Il-qana mulej jum niedmu quddiemek u għamil li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija titolbu. U għamil li l-poplu fidel tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, dmir tagħna u għajn ta' salvazzjoni. Nirrodulek ħajr dejjem u kull imkien mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti waħdek Alla ħaj u veru. Ismewwiet u l-art huma mimlija bejk. Iżda fuq kollox inti immarkajt is-siġil tal-glorja tiegħek fil-bniedem maħluq ġbija tiegħek. Inti sejjaħ lill-bniedem biex bix-xogħol ta' kuljum jissieħeb miegħek fil-ħidma tal-ħolqien u tagħtih l-ispirtu tiegħek sabiex fi Kristu il-bniedem il-ġdejd ixerret madwaru il-ġustizzja u s-sliem. U aħna faqda mal-anġli u l-qaddisejn intennu bleħen wieħed l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs mulej Alla tal-eżerċiti.
Osanna fil-loli ta' Smewbiet. Imbierek li ġej fisem il-mulej, osanna fil-loli ta' Smewbiet. Għaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijak biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jenata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Jordi Muscat u l-familjari Muscat u Merċieqa li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kif huma bil-mamudija mietu fibnek u bħal ibnek, ekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu riben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'Smewbiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Għafrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn.
ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħalina. Mulli Ġesu Kristi binara l-ħaj, bin-nejtijak, kif ħajkun il-Merkel bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għataj l-din, dan il-ġesem u-d-dem għat-testijak, l-istajnatini kollha u minn kull ħaża. Żommni dejjem fedil lejn il-kmandamenti tiegħek, tħallina qatt minn feret minn. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu ħares. Ma jistoqlix muleja li tiġi għandi l-lum. Iżda għajt bis kelma waħda u ruħi tfiq u tqum. Ejjo intom li tbatu, ejjo kulu bil-fer, dal-ħobs li ġej mis-sema li tikom saħħa f'ser. Ġesu natik kull ima, int vittma u kbir assis. Il-ġisem u dem tiħek sariken wis aziz. O sagrament imqades, o sagrament divin, kurata ħaj foħrija, min qalbintik kull ħin.
Inu bil-wiefa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara tqarbejn ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjali, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġlu bil-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet f'ġieħ it-tliet ijiem li l-ġisem ta' Marija dan fil-qabar qabel ma tella fis-sema kif talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna, għal bżonnijiet tagħna u għal bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Lilekom Alla, bax anselmulek, xinfiċi l-odwa, l-anjan għannulek, bil-fer bil-ena, lubna moni